Meta kien qed jieħu sehem fil-Breakfast News, l-ekonomista John Cassar White qal li fis-sitwazzjoni li ninsabu fiha il-bini ta' Parlament ġdid b'nefqa ta' 80 miljun euro ma kienx priorità. Naħseb kieku l-flus jintużaw għal proġetti li jżidu l-kompetittività tagħna ikun aħjar. Hemm ħafna affarijiet li jistgħu jiġu f'moħħok, pereżempju napgradejaw l-equipment fl-iskejjel li f'ċerti każi qed jaqalura, għandna l-istat tat-toroq, għandna problema kbira tal-Ene Malta li mobbija b'ħafna djum kieku naqsu xi ftit mid-dejn tagħha li permanent din forsi tkun tista' tiċċarġja rati iktar raġonevoli. Tal-istess fehmu l-opinjonista Alfred Mifsud li waqt l-istess programm tkellem dwar kif il-Gvern irrikorra dan il-mekkaniżmu minħabba s-sitwazzjoni prekarja li jinsab fiha id-dejn tal-pajjiż. L-għaqal jitlob illi l-affarijiet mexxihom illi jekk tittamel dejn se jaħlu dejn. U jekk m'għandekx ċans tagħmel id-dejn, allura tipprioritizza. Mhux l-ewwel tħarbat u tonfoq, u istax m'għandekx aktar fejn tħarbat qed tipprova ssib mezz kif tissellef mingħajr ma tidher li qed tissellef, idur kif idur il-Ministru hekk qed jagħmel. Sa dan it-tant fil-programm inkontri l-eks-President tal-Partit Nazzjonalista Frank Portelli qabbel il-mod kif il-Gvern irid jiffinanzja l-Parlament il-ġdid mal-politika li waslet tal-falliment tal-Greċja. Il-gvernijiet jagħmluha issa tista' tkun f'ċertu ċirkostanzi idea mhux ħażina, jiena mhux se ngħid tajba qatt. Għaddi l-special purpose. Ara xi ġrala l-Greċja. Il-Greċja ġidlew l-idejat kollha. U kollha semmietom wara xi allat tal-mitoloġija. Atlas, Ilos, Titlos, all right? Ilos huwa l-alla tar-riħ, għax il-flus marru mar-riħ.